Kienet logħba diffiċli bħal-kull logħba li tim nazzjonali Malti li appawej. Tim Norveġiż kien hemm saħħtu ħafna fiżikament. U aħna anke iktar riżultati imbagħtu kontra daw timijiet, speċjalment barra minn pajjiżna. Il-logħba ta' qabel kien kettxa l-ogdim hekk, niftakar illi għala t-tieni kart żafra u kont tlabtina ma' Brian niftakar ċentrali. Kont għalena gowk mieni, niftakar żgur kienet ta' rasi hawn. Huma kienet jippreċerjawna ħafna, skurjaw fl-ewwel ħaf, ftit għandna wieħed xejn minn taħt fil-half time. Tieni gowl kien żball tiegħi, fuq ftieħ ma' Brian għajat tal-ballun jiena, tajjeb qattu ħażin u ġiegħu tfler tagħhom tnejn b'xejn. Kienet logħba normali u konna away. Ftieni ħaf konna tnabu aħjar, mbagħad rajna t-tieni gowl u kif jiġri f'dawn il-partiti tibda tajjeb kemm fiżikament u anke mentalment. U sofrejna ġewġ gowls fl-aħħar minuti tal-partita. Ħajatu qatal ovvja għax tiddejja tajt kif qed tinsakar l-logħba mbagħad tinsakar li kontra l-abtin speċjalment hija għandek id-dubju dejjem question mark. Il-pija xejn ma baqgħet nagħti każu, ma nkwitajt xejn, naf li m'għandix naqshom, naf li ma kien hemm xejn u life goes on. Kif smajt laqas xi tnemmen u xokk kbir. Tkun ħadd sehem f'partita bħal dik u allegatament kien hemm xi affarijiet fiha speċa tibda tajt ma kif jista' jkun. Speċa l-ħolma ta' kull plejer għal-nqas fil-każ tiegħi li tilab ma' nazzjonal u naħseb illum il-ġurnata li anke tilab barra ma' xi klabb barra minn pajjiżek. Il-pija dak huwa l-iktar tragward u naħseb xi ħaġa bħal dik. Nispera għal kulħadd li m'hemm xejn minn da. Imma l-għar ħaġa li tista' tagħmel fil-futbol. Jien nemmen li mhux vera ġifieri din ħaġa. Nemmen li ħadd m'għandux aqsam fiha. Imma jekk vera kera. ħafna, kera l-futbol Malti speċjalment pajjiż żgħiru. Imbagħad ħafna biex nirfxu l-logħba l-hemm u la waħseb wara jiġu l-affarijiet. Kull partita nilabu għej, serjetà kbira nippreparaw għall-logħba kulha tikkonċentrat. Ma niftakar xejn li tajt isma' li deħħal xi suspett ġo moħħi. Kollox normali kien. Bl-ħaki biżejt ma semmejx daqshekk għax anke jiena tiddejjaq minn ta' Dimitri jgħal fuq jgħidu dik il-logħba speċjalment in-nies u hekk. Tweġġi ħafna u sfortunatament ta' Malta dik il-problema li ħafna nies iktar jieħdu pjaċir meta jkun hemm xi ħaġa bħal di fej jibdew jispekulaw milli meta pereżempju tim nazzjonali jkun ser tajjeb. Jien niftakar anke fi żmienna issa pereżempju hemm ħafna nies favur tim nazzjonali u bis-saħħa tas-saw tend kor is-support sar ħafna aħjar. Però xorta anke affarijiet żgħar meta tim nazzjonali jitlef, il-kummenti żiena huma dejjem ħafna iktar mill-kummenti fil-pożittiv meta tim nazzjonali jġib riżultat tajjeb għalfej. Ma jistax tifhem ma di. Il-ħażin tibqa' timbrat, it-tajjeb ġan tesa, jekk nistaqru l-logħba ta' Ungerija, ġan tesit minn il-ġurnata, il-ħmied il-ħmied ta' battajt jibqa' jidher il-ħażin, dejjem il-ħażin. Issa jekk vera kien hemm, id-dnub qatt jorqodu. L-appell tiegħi huwa li lolu qabel kollox li din ħaġa tiġi klirja ta' kemm se jkun malajr. Għax minn dakinhar l-hawn ma smajna xejn, kollox għadu n-arja u nispera li dell-allegazzjoni mhix fondata nagħmlu hekk. Għax mhux sew li tħammeċ it-tim nazzjonali. Għax sadal l-istadju kull hemm spekulazzjoni u ħafna nies spekulaw ħafna u ma nasibx li huwa ta' ġi tal-ħadd li dal-każ jieħu fit-tul nagħmlu hekk. Jekk vera kien hemm xi ħaġa s'intendi u jekk hemm xi affarijiet li jista' jintqalu pubblikament, aħna jiena jista' jgħidhom. Spekulaw fuq kulħadd. Jitfgħu kulħadd fuq kefa waħda. U mhux il-każ. U għalhekk kemm jista' jkun malajr hemm bżonn li ħanamlu hekk. Jew fdal trial barra jew anki xi investigazzjoni indipendenti minn aħħar tal-MFA, dal-każ jingħalaq darba għal dejjem. Għal ġid tal-futbol Malti ġenerali.